Insomma, se saia, milione, mitei o elf, seba mia, lita o seba in euro. Grazie mel alp, tali eindu l-putin, sali uma jistaw jienu ħafna tfal morda. L-għada l-poplu Malti wawċi ta' iktar minn 1,200,000 euro għal-Puttino Cares ma stajniex insibu grazzi iktar mill-qalb minn dik ta' Gabriel Monreal. Tifel ta' xar snin il-ġimgħa filgħaxija għadda sigħat jirrispondi telefonati ġenerużi tal-Maltinu Lawċin u sibt filgħodu għam ferħan se jtir bir-riżultat tant li qallilna li ma jistax jieqaf jitbissem. Gabriel huwa wieħed mill-għexieren ta' tfal u familji mejjuna minn Puttino Cares u mill-ġenerożità tal-pubbliku. Grazzi da' stant qawwija kienet dik tal-ġenituri ta' Gabriel, Pierre u Mariella. Qalb kbira, qalb kbira tan-nies Maltin. Ifisser ħafna għal dawn it-tfal li huma morda għax isibu appoġġ minn jgħinhom. Il-telefonati vera ma għataw xej, fil-fatt konna bizzi ħafna u nirringrazzja l-Maltinu l-Awċinu ta' donazzjonijiet li taw. Reni Zerrafa, wieħed mill-fundaturi ta' Puttino, fissrilna kif se jintużaw dawn il-fondi. Issa jkalla jrid qed infittxu l-art ġo Londra, jkalla jrid daw ikun investiment biex dik l-art ma niddejnux ħafna fuqha, naqbdu nixtruha. Mbagħad nibdu nibnu u nagħlquha u jkollna bejn 30 to 40 apartments għal pazjenti li jsifru l-Ingilterra. Zerafa stqarmana li donazzjonijiet komplew jidħlu tul il-jum. Bl-għajnuna tal-qraba, tal-ħbieb, tal-kollegi u tas-soċjetà u fuq kollox ta' Puttino Cares, l-aspett finanzjarju tal-kura tal-marda tal-kanċer ikun kopert. Jonqos biss il-kuraġġ tal-familja u b'mod speċjali tal-pazjenti. Għalhekk għaddilna appell Gabriel. Jagħmlu l-kuraġġ fil-ħajja qatt m'għandek ta' qalbek. Fejn ġibu dal-kuraġġ kollu, Gabriel?